Sejrin inkomplu it-talba tal-kwindiċina. Illum il-Knisja kemm tal-Vant u kemm tal-Orjent tagħmel il-festa għażiża tat-trasfigurazzjoni tal-Mulej. Ġesu li juri l-glorja tiegħu. Dik il-glorja li bih hija mżejna fir-ruħ u l-ġisem il-Verġini Marija fil-glorja tas-sema. Walhekk ejjew nagħtu bidu għal din it-talba faqda sħiħa bejn iż-żewġ knejjes, il-Knisja tal-Vant u l-Knisja tal-Punent. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nqumu bil-wifqa. Il-paċi ta' Kristu xost, rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, li tella fis-sema lill-Omm u l-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla fid-dej ta' kulħadd, għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Omm imbierka flimkien mal-qtajja tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-Appostli. Għad talb tagħha żomna u weħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu Mulej u Alla għal dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. It-troparju kif inhu magħruf fil-Knisja tal-Vant jgħid hekk: Omm ta' Alla, ġnien qaddis u mhux maħdum, li nibbet lil Kristu u li fih tħawlet is-siġra tal-ħajja, is-salib. Lilu naduraw li minħabba f'dan inti ġejt merfuwa u għalhekk infaħruk. Minħabba l-frott tas-siġra il-mewt li ħakmet lin-nisel tagħna illum ġiet merbuħa mis-salib. Għaliex is-saħta tal-ġenituri tagħna ġiet imħassra minħabba l-kelma safja tal-Omm ta' Alla. Lila ifaħru il-qawwiet tas-sema. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Għax bħalma kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt, hekk il-mewt laħqet lill-bnedmin kollha għax kollha dinbu.
Għax jekk minħabba l-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed aktar u aktar dawk li jirċievu il-kotra tal-grazzi u id-don tal-ġustizzja għati saltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Kristu Ġesu. Ħsib tal-lum eżies jagħmilna kuraġġ Marija dak il-ġnien li nibet Kristu minn ġuf fil-verġni tagħha l-għalqa mhijiex maħduma. Hija dak il-ġnien li fija tħawlet is-siġra tal-ħajja. Ma ninsewx li fl-Eden tħawlet is-siġra tad-dnub u daħlet il-mewt fil-ħajja tal-bniedem. Permezz ta' Marija tħawlet mill-ġdejt is-siġra tal-ħajja is-salib. U li permezz tal-mewt ta' Kristu aħna ma mmutux u nibqgħu f'qabar, imma l-qabar tagħna għad ikun miftuħ biex nidħlu fil-glorja ta' Alla. Marija hija l-mara mingħajr dnub u għalkemm għaddiet mill-passaġġ tal-mewt b'differenza għal kull bniedem, il-ġisem ta' Marija ma jarax il-korruzzjoni tal-qabar, imma jiġi mtella fil-glorja tas-sema. Ejjew nitolbuha hekk illumna Marija f'dan il-jum, f'dan is-sitt jum tal-kwindiċina. Biex fil-ħajja tagħna ma nħallux li id-dnub ikissirna, ifarrakna. Imma nitolbu l-grazzja tal-Ispirtu biex fina timbed dejjem il-grazzja u l-imħabba ta' Alla. Nqumu bil-wifqa u ngħidu flimkien: O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bient, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek inħennija ingawduk fl-eternità. Ngħidu għalhekk issa it-tlet Ave Marijiet il-Madonna tal-Binu stess talbitna ngħidu minn dan il-kwadru tagħha fġieħ it-tlet ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar, ġisem li marax il-korruzzjoni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, nitolbu. Aħna fidili tiegħek inxandruk om qaddisa ta' Alla u kif huwa d-dmir tagħna insebħuk u belt li ma tiċċaqlaqx, ħajt li ma jintifitx, ħarsien li ma jiġġarrafx u kien tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull periklu, lilna għaddejja tiegħek, om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala it-tama tar-ruħ tagħna. Amen. Ti
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. L-lum il-Knisja tiċċelebra it-trasfigurazzjoni tal-mulej. Il-mulej li jurina iż-sbuħija u l-qawwa tiegħu, dak id-dawl li jagħti rid idawwal fil-qofol tiegħu il-ħajja kollha tagħna. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familji Apap u Kassar. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-nedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li treħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' Ibnek il-waħdini, insaħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' misserijietna u b'mod tal-aġeb u rejt minn qabel kif aħna insiru tas-sew u lijiet adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen Ibnek il-għażiż biex jistħoqilna insibu werrieta tiegħu. B'Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Danjel. Jien Danjel kont għadni qiegħed inħares meta tqegħdu xi tronijiet u wieħed xih fl-omor għad bil-qiegħda, il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Isna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu, eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' 10 ta' eluf wieqa quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kotba nfetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal liben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh quddiemu. U taw ħakma ġieħu saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sin. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma taddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan, ħataqbes l-art bil-fer, ħajifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq is-sissin ta' tron tiegħu. Il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. Bħax-xema idubu l-muntanji quddiem il-mulej, qudiem is-sit tal-art kollha, ixandru ismewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. Għax int mulej, inti l-għoli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. It-tieni lezzjoni. Qari mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u
u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-gopor tiegħu meta hu ħa minant Alla il-Missier ġie Ħoseb u leħen mit-tron glorjuż instama jgħid għalih. Dan hu ibni l-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza u hekk għadna nwettqu aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija. Hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla' il-kewba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu ibni il-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Mattew. 6 jiem wara Ġesu ħamijew lil Pietru l-Ġalbu u l-ħuħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja waħidhom u tbiddel qudiemhom. U wiċċu sar jiddib bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn, jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattietom u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżgħux. Huma refgħu għajnejhom u ma jaraw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma u neżlejn minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikum qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Partikolar ċkejken fuq din l-esperjenza ta' Pietru. Pietru jistqarru jgħidlu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Kemm qiegħed inħossni f'posti. Tant li Pietru biex jibqa' hemm jitlob kważi il-permess biex jitella 3 tinet, waħda għal Ġesu, għal Mosè u għal Elija. U meta hu qed jgħid dawn il-kelmijiet, Mattew jgħidilna: U sħaba kollha dawl għattietom. Fit-tinda aħna nistkennu nidħlu taħt it-tinda. Ma kellux bżonn tinda Pietru. Ma kellhomx bżonn tinda Ġwanni u Ġakbu li kienu miegħu. Għaliex it-tinda vera huwa ħadd tajr il-preżenza ta' Alla. Fl-Iskrittura is-sħaba tfisser il-preżenza ta' Alla. U għalhekk meta Mattew qed jgħidilna u sħaba kollha dawl għattietom, qed jgħidilna li dawn it-3 apostli dak li jagħtihom, dak li taħtu jistgħu jsibu l-ken huwa ħadd tajr
il-kelma ta' Ġesu. Mhux biss il-persuna tiegħu, imma l-kelma tiegħu. Isimhu leħnu. Jiena u int fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Taħt li ma' kelma qed infittxu l-ken fil-ħajja tagħna. Fejn qed immur insib is-serħan? Fejn jien nista' nsib il-post tiegħi, insib posti? Ejjew nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu biex aħna wkoll bħad-disċiepli narfu nsibu l-ken id-dawl ta' ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla u xejn aktar. Ejjew ħuti nistqarru għalhekk il-fidi tagħna, l-impenn tagħna li nagħmlu biex din il-kelma nisemgħuha, nilqgħuha u ngħixuha. U għalhekk ngħidu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu lill-Alla Missierna f'isem Ibnu Ġesu Kristu li fuq il-għolja imqazza wera lid-disċiepli tiegħu in-natura ta' Alla. Nitolbuh u ngħidulu dawwalna mulej bid-dawl tiegħek, dawwalna mulej bid-dawl tiegħek. Missier li permezz tat-trasfigurazzjoni u rejtna fi Kristu ibnek li mallem u l-feddej tagħna. Għati lill-Knisja tiegħek li tisma' l-kelmtu u tħarisa nitolbu. Fid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem, inta għamilt li jiddi id-dawl tal-glorja. Dawwal id-dlamijiet tad-dinja, nitolbu. Fl-imħabba kbira tiegħek, inti tatina lill-ibnek fis-sagrament tal-kelma u tal-Ewkaristija. Atina li bis-sem tagħna f'din l-ikla, aħna wkoll nimbidlu fi ġbija ħajja tiegħu, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier, ilqa nitolbuk dawn it-talbiet tagħna. Atina li nisimgħu leħen ibnek il-għażiż li fil-misteru qaddis tat-trasfigurazzjoni inti għamiltu mulej u Kristu. Lilu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek fġieħ trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebt tiegħu naddafna minn kull tebba ta' dnub bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela biddija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxiepli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha jseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-aġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda jintennu il-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċit, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u hekk taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek,
ikun li tritient kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej, tibdilna fi ġbija ta' dak li inti rid turi bid-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.